Insemmi l-kom il-program ta' għallum juħodna minn Malta l-pajis nordiku unura l-Malta fejn il-kaċċa l-voti ma taqta xejn. Il-mistudenti għaj l-lum Kevin Borch bid-diska tiegħu Needing You. Needing You għal-voti qed tirreferi. Allina Reno, door to door insejt tara. Imma door to door m'għamilx imma propaganda oħra għamilt. Mhux bħal kulħadd. Grazie!